Il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar dak li żvela ex-inġinieroli fl-Ena Malta li 8 snin ilu t-Taljani jridu jagħmlulna pipeline b'xejn tal-gass, iżda għal xi raġuni il-Gvern Malti rrifjuta. Il-mexxej Laburista qal li għadna ma smajna l-ebda raġuni konkreta u ċara għaliex dan il-Prim Ministru rrifjuta din l-offerta. Dal-Prim Ministru għal darbtejn iddeċida li pajjiżna għandu jibqa' dipendenti fuq iż-żejt minflok immorru għal teknoloġija aktar nadifa, aħjar għas-saħħa u li jaqblilna wkoll finanzjarjament. Din issue ta' importanza kbira, għax hija issue delikata li l-Prim Ministru għadu qatt ma ta' raġuni waħda valida. Staqsa min għandu interess li pajjiżna jibqa' dipendenti fuq iż-żejt. Min għandu interess illi pajjiżna jibqa' dipendenti fuq iż-żejt? Dak huma mistoqsijiet kbar. Irrefera l-proġett tal-pipeline li sejħu ħafna fit-tul. Pajjiżna ma jistax jistenna aktar għalhekk il-Partit Laburista introduċa l-proposti tiegħu tal-enerġija tenna Joseph Muscat. Il-mexxej Laburista saħaq li d-dikjarazzjonijiet u d-deċiżjonijiet ta' Gonzi PN juru li m'hemmx pjan fuq l-enerġija. Min-naħa l-oħra l-proposta tal-Partit Laburista hija waħda kredibbli u kull mistoqsija li saret ġiet imwieġba. Għaldaqstant għal Joseph Muscat issa jmiss lil ħaddieħor biex jgħidilna l-pjani tiegħu. Joseph Muscat tkellem dwar l-importanza ta' Għawdex u kif il-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista ta' sinjal li jemmen f'din il-gżira. Huwa qal li triq twila ta' dan il-moviment bdiet propju minn Għawdex u għalhekk għal Joseph Muscat il-moviment jistenna sinjal li Għawdex jemmen fih ukoll biex verament nimxu l-qudiem. Fix-xewkija l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li hemm bżonn investiment serju f'Għawdex fejn tingħata lura r-ruħ lit-turiżmu f'din il-gżira. Aħna min-naħa tagħna qegħdin noħorġu bi proposti mill-aktar konkreti u fil-jiem li ġejjin ħataraw kif għandna roadmap ċara għal Għawdex. Roadmap illi ħatkun qed titwettaq, roadmap illi ħatoħloq xogħol f'Għawdex għall-Lawċin. Joseph Muscat qal li din ir-roadmap toħloq xogħol f'Għawdex għall-Lawċin. Intant, fit-tmiem l-attività l-Kumitat Distrettwali ta' 13-il distrett ippreżenta rigal il-mexxej Laburista Joseph Muscat feluq sninu.